Ir-residenti f'San Vincenz de Paul qed jingħataw ċans li jsemmaw leħinhom dwar l-ikel li jieklu fir-residenza. One News żar sessjoni fis-sala ta' Rużar Briffa li matul l-anzjani bdew iduqu l-ikel li jingħataw u jesprimu l-fema tagħhom dwar il-kwalità u jekkux għall-gosti tagħhom. Il-kap eżekuttiv tar-residenza Ġożien Kutajjar fissritilna li xinħasset il-ħtieġa għal dan. L-esperjenza uritna li s-servizz tal-ikel il-catering huwa challenge kbir f'residenza tal-anzjani, speċjalment bħal San Vincenz fejn għandna highly dependent. Dan apparti li tipprova li jkollok presentation tajba u tħallilhom il-palat, imma tittati każ ukoll il-bżonnijiet mediċi li jkollhom u anke ċerta bżonnijiet fiżiċi fejn ikollhom problemi anke biex jibilgħu. Allura huwa wieħed mis-servizzi li matul is-snin dejjem ippruvajna nindirizzaw u nippruvaw inkomplu niżviluppaw u nagħmluh iktar aħjar. Waqt li bdew iduqu l-ikel flimkien mas-segretarju parlamentari għall-anzjani Anthony Aġuż De Celis u l-ħaddiema tar-residenza, l-anzjani stqarrew magħna l-esperjenzi tagħhom. Jiena affarijiet li tarranġaw ħafna. Jien naf pereżempju, jiena meta pereżempju kont naħsbu mira meta ħadd jieklu naf ma nafx kif jagħmlu jisur l-penura. Imma meta doqtu isi ma kienx għadmira bħal meta doqtu l-ewwel darba. Imma ma tux kollox u xina ġin pereżempju ma tantx nieħu, allura ma tistax ngħid kif inhu, imma meta nieħu pereżempju l-kannelloni, dawk it-tortellini, dawk noħodhom. U jogħġbuni. Dilli kelli ħadna hawnhekk tajjeb hu. Illum kien daqsxejn miela. Imma tajjeb jiġifieri kellha m'għandix ingar minnu. Tissa li kelli jidhirli huwa tajjeb, mhix tajjeb. Pereżempju ħasoppa li ħadd issa kellha daqsxejn waħda melħ, iżjed milli suppost għandha. Imma bħala palat tajba ħafna. Jiena nifhem li kull ikla hekk titlob 6 ingredienti titgħamilha mhix 4 għax naqsirha mill-palat. Fuq kollox il-kok qal li permezz ta' dan l-eżerċizzju l-anzjani qed ikunu involuti fid-deċiżjonijiet li jaffettwaw il-ħajja tagħhom fir-residenza. L-an tagħha huwa li nduqu l-menju tal-ġurnata flimkien u nikkummentawh u skont is-suġġerimenti u l-kummenti li jkun hemm nippruvaw intejbu l-prodott tagħna biex għand l-anzjan jasal l-iktar li jkunu jixtuqu huma.